Il-Qorti tal-Maġistrat iddikjarat li hemm biżżejjed evidenza sabiex tpoġġi taħt attakkuża li r-raġel mixli bil-qtil ta' Eġizzjan fil-Marsa. Ir-raġel kien wieġeb mhux ħati għall akkużi miġjuba kontrih. Fil-qorti nstemet ix-xhieda tal-Pulizija li spjega kif kien daħal rapport li kien hemm raġel mixħud mal-art fil-Marsa. Il-Pulizija qal li meta mar fuq il-post kien hemm xi xhieda li spjegaw dak li raw. Huma qalu li waqt argument l-imputat allegatament ħareġ sikkina u nifet lill-allegat vittma. Intqal li meta nstab l-imputat allegatament kellu fuqu sikkina u li huwa konferma mal-Pulizija li l-allegat vittma qatt ma attakkaħ b'sikkina. Il-każ ġie aġġornat għal Settembru. Il-Qorti tal-Appell Kriminali reġgħet bagħtet għand il-Qorti tal-Maġistrati ittalba l-estradizzjoni mill-awtoritajiet Maltin ta' ċittadin Malti. Il-Qorti tal-Maġistrati kienet iddeċidiet kontra li l-proċess tal-estradizzjoni jitkompla, iżda l-Avukat Ġenerali appellat mid-deċiżjoni fejn il-qorti kienu ppreżentati wkoll aktar dokumenti. Il-Qorti tal-Appell qalet li għandha tkun evalwata mill-Qorti tal-Maġistrati dokumentazzjoni ġdida u għalhekk il-każ irid jinbeda mill-ġdid. Il-Malti mfittex mit-Taljani huwa John Spiteri. Spiteri li jgħix il-Qrendi u għandu 56 sena, lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet kien fost 16-il persuna li l-Pulizija Taljana arrestat f'Katania. Allegatament huwa involut f'ċirku ta' kriminalità bejn Malta u Sqallija. Bħala parti minn operazzjonijiet kbar ġew konfiskati mijiet ta' kilogrammi ta' droga u għadder quddiem il-qorti f'Malta aktar kmieni din is-sena wara li kien inħareġ mandat ta' arrest Ewropew fil-konfront tiegħu. Raġel ta' 49 sena mir-Rabat ingħata sentenza ta' 21 xahar ħabs sospiżi għal 3 snin wara li fil-qorti wieġeb li huwa ħati li ffastidja lil qrabatu. Fil-qorti ġie spjegat li tnejn filgħodu l-imputat iffastidja kemm lil ħuħ kif ukoll lin-neputija. L-akkużat wieġeb li huwa ħati wkoll li ħoloq biża' li se tintuża l-vjolenza fil-konfront tal-imsemmin vittmi. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Eman Heyman spjega kif dan ġara fi ftit ġranet u li huwa koopera mal-Pulizija. Id-difiża qalet li l-imputat għeleb l-isfidi li kellu qabel u rriforma ruħu. Il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Doreen Clark tat lill-imputat multa ta' €100.